ħafna drabi waħdi fil-għaxijiet xtaqt naqdef firjieħ bil-ħoss f'dajes li uvarru iż-żmien il-mewt Nafskur li se jkolli nitħabad bis-sir biex forsi zaħħal. kif ħamret fuq il-baħar froda ferriħa ma tfenfini d-dinja u s-sifada għajmet is-siġar ta' ġnejniet moħbija rajtek dajsa ħafifa tifrex il-luħ Irina bik jaslu għal biex ma jibdilha jiswal il-mega front. sabiħ u għaluda ma tridek taħt ir-razan ta' tmur għal xejn ir-riħ u bħatfajla qalbina li ġarbet l-ewwel darba l-ħajr tan-mewt. Strada San Paolo. Gallerija fuq oħra medija u fil-ħsieb. ġennek u ċaf-ċaf u Illum nimxi waħdi ġo tiqmasek, storbi uża. Naħrab, nfittex il-ħwejjeġ li jifda